Gloria li l-Alla flol ta' smewit u slim fl-art l-bnedmin li joġbu lilu. Illum fil-bilt ta' David twildilkom Salvatur li ju il-Messija, il-Mulej. U bħal sinjali kollom dan, issibu tarbija mfisqija u imduda f'maxtura. Din il-ġrajja tal-Miliet smajnija diversi drabi. U f'Malta il-Miliet niċċelebraw b'diversi drawiet u tradizzjonijiet li kollha jresquna l-iżjed lejn Marija, Giuseppi u l-bambin Ġesù. Kienet is-sena 1883 meta George Sapiano tfajjel bħali għamela l-ewwel darba il-prijetka tat-tifel fil-knisja parrokjali ta' Ħalluqa. Hekk għadu jsir sal-lum f'kull parroċċa waqt il-quddiesa ta' nofs il-lejl. Il-qaddis Malti San George preka u s-soċi tal-mużew fil-lejl tal-Miliet jorganizzaw id-dimostrazzjoni b'ġisu bambin fit-toroq tal-Irħula u l-Iblit Maltin. It-tfal li b'Sint'Anġli jew tarajja ikantaw l-għanijiet tal-Miliet. Waħda mill-iżjed għanja popolari e ninni la tibkix iżjed. Din l-għanja kitiba il-ħallu i-Patri Indrix Kembri. Fil-Miliet narmaw id-djar tagħna u f'post prinċipali namlu il-presepju mamul mill-ġeblo, ġibs jew karta pesta. Illum naraw ukoll presepji kbar palma qed naraw quddiemna. F'dan il-presepju naraw diversi xenari Maltin li kollhom marbuta mal-istorja ta' pajjiżna. B'hekk dawn id-drawwiet jgħinuna nifhmu iżjed il-ġrajja veru tal-Miliet. U jresquna aktar lejn Ġesù bambin li bint Alla li sar bniedem u għammar fostna. Viva Ġesù bambin!